Tnedit l-iskema nwettqu riċerka flimkien mas-sajjieda li għandha lan li saħaħ il-ġbir ta' dejta fis-settur tas-sajt u tal-linea wkoll mal-obbligi nazzjonali li għandha Malta bħala membru stat fl-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajt, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġija Sajd u l-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Aquatic Resources Malta, Dr. Frank Fabri, ħabbru li permezz ta' din l-inizjattiva l-entità governattiva diġà rnexxielha tagħmel kisbiet sostanzjali fi ftit inqas minn sentejn. Intant is-Segretarju Parlamentari responsabbli saħqet li qed tkompli issir riċerka favur dan is-settur. Riċerka illi permezz tal-parteċipazzjoni tas-sajjieda nfushom se naraw li nkomplu niġbru informazzjoni dwar l-ibħra tagħna dwar il-ħut li jaqbdu s-sajjieda tagħna sabiex fl-aħħar mill-aħħar bħala gvern ikonna informazzjoni utli sabiex nkunu nistgħu niddeċiedu il-policies għas-sostenibilità ta' dan is-settur. Dr. Fabri tenna kif wara li l-Aġenzija ppubblikat il-viżjoni strateġika tagħha li twassal sal-2050 bdiet l-implementazzjoni minnu fih u din l-iskema ikonformi ma' tali miri. Kompla jispjega li dan se jsir prikonoxximentu biħlas ta' €320 għal kull sajda fejn is-sajjieda qed jitqisu bħala kollaboraturi fir-riċerka. L-iskema tagħmel parti mill-programm DCMAP 2 li hu kofinanzjat minn fondi Ewropej. Dr. Marija Pia Gatli, responsabbli mit-taqsima ta' riċerka fis-sajt, qalet li inkoraġġanti ferm li madwar 60 sajjied diġà irreġistra l-interess tiegħu għal waħda jew aktar minn 44 sajda differenti li se jsiru matul din is-sena taħt 9 irkabti differenti. L-għażla tas-sajjieda se ssir permezz ta' polza pubblika is-sibt fil-Forti ta' San Luċjan f'Marsaxlokk.